Il-Gvern issa jagħti 5 miljun euro mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment lil Putino Cares. Dan sabiex hekk kif imħabbar minn Putino Cares stess, issa qegħdin fi stat li jistgħu jixtru l-proġett fil-qalba ta' Londra. Id-donazzjoni sostanzjali tħabbret mill-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervent telefoniku fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Dawn il-flats fiċ-ċentru ta' Londra se jiġu mejjuna persuni li għandhom bżonn u l-Gvern Malti stess nifhmu aħna jaqbillu l-Gvern Malti li jkun hemm dawn il-flats. Għalhekk nixtiequ ngħinu biex dan il-proġett iseħħ malar kemm jista' jkun, idealment anke din is-sena. Għalhekk wara li tkellimna mal-Fond għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali li amministra il-flus li jitħlu mill-programm ta' ċittadinanza mill-investiment li qablu li jgħinu, bħala gvern, bħala stat, se nkunu qed nikkontribwixxu lil Putinu biex dan il-proġett isir is-somma ta' 5 miljun euro. Aħbar li għalija dawk preżenti nfexxew f'ċabċipa. B'emozzjonijiet ta' ferħ jiddominaw l-uċuħ tal-qraba ta' dawk li għaddew jew jinsabu għaddejn minn żminijiet diffiċli. Nixtieq nirringrazzjak Prim Ministru tal-għajnuna kbira li tajtna int il-Gvern tiegħek u l-uffiċjali kollha tal-OPM. Grazzi ħafna fismi fisem Putino Cares u fisem in-nies kollha li aħna ngħinu matul is-sena. Grazzi. Dr. Muscat qal li l-Gvern permezz ta' Chief of Staff tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru Keith Schembri kien ilu f'kuntatt ma' Putino biex din l-għaqda jkollha l-appartamenti f'Londra mill-aktar fis possibbli. Dan sabiex takkomoda bl-aħjar mod lil medja ta' 90 pazjent li ta' kull xahar qed jitilgħu l-Ingilterra għal kura. Ġew minkejja li din il-kura tiswa xieren u kultant mijiet ta' eluf ta' euro min-naħa tal-Gvern u tingħata b'xejn mill-Gvern u minkejja li issa qed inħallsu l-passaġġi pereżempju fil-każ taż-żewġ ġenituri fil-każ ta' tfal morda, xorta qatt fadal ħafna xi jsir. Innota kif il-waqt li l-kura f'Malta qed tiżdied, xorta jeżistu każijiet fejn Maltin u Għawċin ikollhom bżonn kura speċjalizzata fi sptarijiet ta' reputazzjoni dinjija f'Londra. Fid-dawl ta' dan qal li Putino qed iservi ta' spalla kbira għal dawn il-familji u simbolu tanġibbli ta' solidarjetà. F'appuntament annwali li fih il-poplu Malti Għawċi kompla juri l-valuri tiegħu fil-prattika inġabret is-somma ta' 1,620,530 euro. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.